Fil-sem tal-Missir, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Komplement tal-jum it-tajjeb lilkom il-koll u l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ekki l-tqajna ħalli dan il-ġurnata pjuttost forse l-iktar waħda ta' maltemp din is-sena, hekk minn Settembru law, nġabru naraw il-kelma Alla kif tolqotna llum għandna l-ewwel qari bħalissa din naqraw mill-kodba tal-Makkabejja u tal-Makkabin, illum sejrin naraw kif is-Sultan Antioku jgħaddi minn esperjenzi negattivi ekku jara li l-edew qed jirbħu lilu, jara kif anke il-Lut hekk kienu reġgħu ħadu l-artali, konsagrawhom u jara li quddiem din realtà jagħmel riflessjoni li isma' qed nitlef il-power tiegħi u dan jarah bħala kastik ta' dak li għamel mal-Lut tal-li ma ħallihomx ikomplu jħobbu jadoraw lil Alla ta' Mose, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak. Hekk fil-Vanġelu niltaqgħu ma' Ġesu hekk li jiġi mistoqsi dwar il-qawmin mill-mewt. Ejjew fil-waqt li nofrodu l-qudisa bħala ringrazzjament lil Alla tal-ġimgħa li għaddiet, ġimgħa ta' ħidma wkoll, nitolbu maħfra bil-qalb il-Alla tan-noqqasijiet li aħna nġarbu matul il-jiem ta' matul il-ġimgħa wkoll. Inti l-ħalliq tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-feddej tagħna Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti n-nifs tal-ħajja tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li aħna nġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Amen, illi aħna wkoll hekk ngħixu ħajja bla tmiem fejn ukoll ninaqdu ħaġa waħda miegħek u ma' ibnek Ġesu li minnu jiġina kull ġid u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien, is-Sultan Antioku kien għaddej mill-provinċja tan-naħa ta' fuq, meta sema li Elimajs, belt fil-Persja, kienet magħrufa għall-għana, għall-fidet u għad-debijiet li kellha. It-tempju li kien hemm fiha kien fih bosta ġid, kellu tarki tad-deb, kurazzi u armi mħollijin hemm minn Alessandru bin Filippu, li kien l-ewwel wieħed minn fost is-slaten tal-Maċedonja li saltan fuq il-Griegi. Mar għalhekk biex jara jieħu il-belt u jisraq kull ma jsib fiha, iżda ma seħħlux, għaliex in-nies tal-belt saru jafu x'kellu f'moħħu u ġġildulu u waqfulu. Kellu melaq jaħrab u jitlaq minn hemm, qalbu sewda u mar lura lejn il-Babilonja. Fil-Persja mbagħad wasal xi ħadd għandu qallu li l-eżerċiti kienu daħlu fart Ġuda u kienu sfaw mirbuħa. Qallu wkoll li Lisja kien minn tal-ewwel li mar bil-qawwa kollha, iżda malajr reġa' lura u ħarab meta sapruhu wiċċ imb'wiċċ mal-Lut. U żied jgħidlu li l-Lut ħażu saħħithom minħabba l-għodot u l-armi u l-priżi kbar li seħħilhom jaħtfu minn taħt idejn is-soldati li huma qerdu. Barra minn dan semmilu li l-idolu li hu kien tella fuq l-artal f'Ġerusalemm, il-Lut ġar fuq u s-santwarju dawruh b'ħitan għolja bħal qabel u għamlu l-istess lill-belt tiegħu ta' Bet Sur. Is-Sultan meta ħa dawn l-aħbarijiet inħasad u beda jirtod bil-biża'. Mar fis-sodda u xejn ma ħassu f'siktu bis-swiet ta' qalb li qabdu, għax ma kienx seħħlu t-tir ta' moħħu. Baqa' ġranet sħaħ fis-sodda għaliex niked kbir kien jaħkmu kull ġdid kull darba u ħaseb li kien wasal biex imut. Sejjaħ għalhekk lill-ħbiebu kollha u qalilhom: in-nas ħarab minn xfar għajnejja għax qalbi sewda l-aħħar bid-dwejjaq li għandi fuqi.
Qed bejni u bejn ruħi, ara jiena f'ġdieqa ġejt fiha u x'baħar issa sibt ruħi fih. Jien fis-seta tiegħi dejjem kont ferħan u maħbub, iżda issa m'iniex ħlief niftakar fid-deni li għamilt lil Ġerusalemm. Ġarrejt il-ħwejjeġ kollha li kellha, sew tal-fidda u sew tad-deb, u għal xejn b'xejn batt noqtol lil kull min joqgħod f'art Ġuda. Qed nara li minħabba f'hekk ġiet fuq id-ħsara kollha u ara qed immut mifni bis-switt tal-qalb f'art barranija. Il-kelma tal-mulej. Irraddu ħalli l-Alla. Salm responsorjali. Nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Infaħrek mulej b'qalbi kollha, inxandar l-ġubijiet kollha. Nifraħ u nitenna bik. Nanni lill-ismek, int Alla l-oli. Flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. X'in jiġu lura li dewwa tiegħi jitfixklu u jgħibu quddiemek, ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħaffru, fix-xibka li ħbew inqabad riġlhom. Għax l-imsejken ma jintasix għal dejjem, it-tama tal-fqajrin ma tkunx għal dejjem firħa. Flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Is-Salvatur tagħna, Kristu Ġesu, eret il-mewt u daħħal il-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu xi wħud mis-Saduċej dawk li kienu jgħidu li jiġħdu l-qawmien mill-imwiet u staqsewh. Mallem, mhux se ħallilna miktub, jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel u liet lil ħuh. Issa jkun hemm seba' taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal, it-tieni wieħed u imbagħad it-tielet f'kelma waħda s-seba' li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien mill-imwiet mart minn minnhom tkun illa li is-seba' jkunu żewġuha. Weġibhom Ġesu, il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu, imma dawk li jkun jistħoq ilhom jgħaddu għal ħajja l-oħra u jqumu mill-imwiet dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu, illa li x'inqas jistgħu imutu iżjed, illa għaliex ikunu bħal l-anġli u huma wlied Alla la darba qamu l-imwiet. U l-mejtin iqumu musew kollu rieħ fir-rakkont tax-xitla tal-Olli, illa għaliex lill-mulej sejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Qabżu xi wħud mill-kittieba u qalulu, Mallem, sewwa qed tgħid, għax xejn iżjed ma kellhom il-wieġġ jistaqsuh. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu, tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minn dnubitna. Ekkuti qudiem ir-realtà tal-qari tal-lum nistgħu nieħdu ħsieb mill-ewwel qari hekk il-kuxjenza ta' dan is-sultan kien għamel ħerba u stess ġie f'sensieħ kif smajna fl-aħħar parti illi isma' jiena dan qed jiġrili din id-demoralizzazzjoni
din li nħossni mdejjaq u mnikka tal-mewt, illa li xina ma rafx nagħmel it-tajjeb. Anzi, ipprovajt illi neqret, inkisser u nisraq u noqtol. Hekk il-kuxjenza tal-bniedem. Hekk qudiem din ir-realtà tajjeb illi aħna nitolbu ħafna anke għal dawk li forsi jidrilhom li m'għandhomx jew ma jridux ikollhom kuxjenza. Nitolbu għal dawk illi ukoll aħna naħsbu li m'għandhomx kuxjenza. Illa li x'kuxjenza kulħadd għandu kelma, azzjoni, ixini li l-bniedem tista' tibdlu. Walekk jew anke aħna bit-tama li nemnu fit-talb tal-interċessjoni illa li it-talb tagħna jott kemm jott għal ħajjin, jott għal mejtin u bħalma aħna wkoll nemnu li l-mejtin ngħinuhom bit-talb tagħna ejja wkoll nemnu li l-ħajjin ukoll it-talb tagħna jasal għand il-mulej biex jgħinhom, speċjalment biex jikkonvertu. Hekk it-tieni realtà l-Vanġelu. Aħna smajna dwar din ir-realtà tal-qawmien mill-imwiet. Forsi l-ewwel mistoqsija hija jiena nemmen verament fil-qawmien mill-mewt, jiena konvintismu 100% minn din ir-realtà, jew jiena wkoll insib li l-nifsi nsaqsi imma x'se jiġri minni, imma x'hemm wara din il-ħajja. Walek anke hawnhekk iridu nitolbu għalina nfusna ħalli l-mulej kattar fina l-fidi. Hekk nixtieq punt żgħir ħafna dwar din minnu l-ewwel u minnu l-aħħar, hekk qudiem din ir-realtà ta' min sa tkun din l-mara wara li tqum il-mewt. Xi kultant aħna wkoll nagħmluhom dawn l-affarijiet jew jiġuna f'moħħna xi kultant anke meta nitkellmu dwar il-qaddisin tagħna x'tagħna ikbar minn ta' dawk u li ieħor ikbar minn tal-oħrajn. Hekk xi kultant issib lilek innifsek u tgħid żomm m'hawnx qegħdin ngħidu. Dan nemnuhom dan l-affarijiet, il-Vanġelu tal-lum huwa risposta għal dawn l-affarijiet ukoll. Ejjew, hekk aħna qudiem din ir-realtà, hekk nitolbu issa resqu qudiem il-mulej it-talbiet tagħna. Hekk nitolbuk mulej hekk għall-Knisja f'Malta, il-bieraħ ta' qabel kellna l-Assembleja Djoċeżana, jalla dak kollu li joħroġ minna, hekk issa jitwettaq ħalli il-Knisja tkun verament strument fidejk mulej, Knisja f'pajjiżna, fid-Djoċesi tagħna, biex ngħinu lill-bnedmin isalvaw. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inġeddu mulejjek it-talba tagħna l-Arċisqof tagħna l-bieraħ il-11 anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu, ħalli huwa wkoll bħala dak li qed imexxi l-Knisja f'pajjiżna jew janima hekk ikun l-ispirtu tal-mulej ikompli jarfu x'għandu jagħmel, x'għandu jkun għal l-insara Maltin u Għawċin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Tantu tant batija, tantu tant kefrija, tantu tant mibeda, tantu tant erda, hekk li qed tiġri fil-ħajja tal-bnedmin u fit-tifrik kollu tal-pajjiżi u l-ġid kollu illi ħadd ieħor ħadem għalih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk nitolbuk mulej għal żgħażagħ kelli f'dal weekend jinsabu miġbura ta' għali ħalli jiċċelebraw fl-imkien il-propju il-festa wkoll ta' Kristu Re fejn fl-imkien u ma jkunu ta' għajnuna għal xulxin fil-fidi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq ukoll mulej illum nitolbok illum huwa l-jum internazzjonali hekk biex titwaqqaf jew tonqos il-vjolenza tek tan-nisa fuq in-nisa, jalla s-soċjetà, jalla hekk il-dak kull minnu responsabbli mill-ħajja tal-bniedem jaraf illi jmexxi lejn l-ugwaljanza u wkoll lejn id-dinjità tal-persuna umana imini. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-mejtin tagħna, speċjalment f'dan ix-xahar ta' Novembru, int li waħdek taf il-fidi u l-imħabba li jorew, ħalli issa ddaħħalhom fis-saltna tiegħek tal-glorja u s-slim. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha. Għal dawk kollha li tolbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna mulej inti taf il-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda. Ħu ħsiebhom u mexxihom inti.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inqedu t-talbit tagħna quddiem Omna Marija llum jum is-Sibt hekk ngħidula bil-qalb. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għaddisa Marija Malla, la palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ejjem nitolbu ħuti biex din il-quddisa tiegħi tagħkom kun toġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej illi hekk aħna li qegħdin nagħmlulek dan l-offerti tagħna, hekk dan is-sakrifiċċju jkun jogħġbok u tibdlu fil-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq illi dejjem u kull imkien irroddulek ħarbi Kristu Sidna. Il-verb tiegħek li baħamilt kollox li inti battulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex uħallna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin ma' niesna li daħlu fil-glorja tiegħek minn fuq dell-art ninaqdu magħhom u bleħen wieħed intendulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien sejjenata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal, ħudu kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-disċipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi tagħna inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoxbok tilqana un qudiemek dalodu biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'komunità waħda lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakarmu lej fil-Knisja mxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles,
mal-isqof Joe li qed jgħinu, mal-isfijiet l-oħra mxerda mad-dinja, mal-missjonarji tiegħek kollha, mar-reliġjużi u l-lajċ impenjati fil-Knisja u anke dawk fis-soċjetà. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar mulej fil-mejtin kollha tad-dinja. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija u għamna wkoll ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Katarina tal-Ixandra l ukoll tista' ssir it-tifkira tagħha, mal-qaddisin l-oħra kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sam il-bidu tad-dinja. Għamel li aħna wkoll magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa nqedu lil nfusna b'dak kollu li jgħixna matul din il-ġimgħa li wasalna fit-tmiem tagħha waqt li ngħidu fl-imkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom il-paċi tiegħi, la tħares lejn id-dnubiet u d-difetti tagħna, iżda ħares lejn it-talb u l-fidi li għandha dil-komunità li temmen fik. Ħadd jaslim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu hekk kif il-Vanġelu tal-lum qalilna Alla mhuwiex Alla tal-mejtin iżda tal-ħajjin. Ħejjin aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Ħadna mulej id-don ta' sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnarna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom il-koll Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twasalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakrukom li nhar il-Ħadd li ġej kulħadd huwa mistieden jattendi ċ-ċelebrazzjoni tal-festa ta' Kristu Re u l-għeluq tas-sena liturġika bl-għasar u l-barka sagramentali. Din iċ-ċelebrazzjoni djoċeżana se ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u tibda fil-5 ta' filgħaxija. Nixtiequ ninfurmawkom li minn nhar it-tnejn li ġej 27 ta' Novembru sal-ħamis 30 ta' Novembru aktar minn 40 nisqof Ewropew se jkunu Malta sabiex jiddiskutu suġġetti importanti li jolqtu l-fidi nisranija fl-Ewropa, mod partikolari dwar kif il-Knisja fl-Ewropa tista' tkun sinodali. L-insara kollha huma mistiedna jipparteċipaw fil-qudies li se jsiru matul din il-laqgħa f'Malta sabiex flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija bħala Knisja waħda. It-tnejn, il-qudiesa tal-ftuħ se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fis-6:30 ta' filgħaxija u titmexxa mill-Kardinal Mario Grech. L-għada tlieta, il-prefett tad-Dikasteru tal-Isqfijiet se jmexxi qudiesa fir-Rotunda tal-Mosta fis-6:30 ta' filgħaxija. L-erba' imbagħad 28 ta' Novembru l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi qudiesa fil-Katedral tal-Imdina fis-6 ta' filgħaxija. Kulħadd mistieden jattendi. Grazzi tal-ingħaqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.